Kattiverja ek sejjaħ dak li għadda minnu f'dawn l-aħħar jiem id-deputat laburista Edward Zammit Lewis waqt il-programm bil-fatti fuq One. Dan brabta mal-imminar li sar fil-proċess li mar għalih aktar kmini din il-ġimgħa dak ta' mħallef fil-Qorti Ewropea wara sejħa pubblika u għannota differenza bejn l-atteġġament tal-Partit Laburista u dak tal-Partit Nazzjonalista. Però il-Partit Nazzjonalista ma jistax jifhem u ma jistax jitgħallem. Illi meta mmorru hemm barra, indaħqu n-nisbina bir-rispett kollu meta nagħmlu dat tip ta' proċessi. Għaliex jiena jekk tgħidli fuq il-President tal-Parlament Ewropew Mezzola, nikkritikawha għaliex hija persuna pubblika. Fl-irwol politiku. Għandha tkun fl-irwol politiku. Però jekk tgħidli jekk m'iniex gburi il-President tal-Parlament Ewropew huwa Malti u hija Roberto Mezzola, jiena gburi biha. Fl-intervista, id-deputat Laburista sostna li se jibqa' jaħdem fil-Parlament għal ġid tal-poplu Malti u Awċi. Però ma rridx nara n-nies u l-Laburisti jaffaċċjaw il-kattiverija. Il-kattiverija għaliex aħna ma nagħmlux hekk man-nazzjonalisti. U nerġa' ngħid, ma rridux naqgħu. Aħna gvern ta' kulħadd u ngħinu lil kulħadd. U ma rridx nara in-nies ibatu minħabba kattiverija żejda. Illi mhux ma jistħoqx lill-Partit Nazzjonali, ma jistħoqilniex bħalna bħala Maltin u Awċin.